Tebtiba ħsieb huwa ktieb ġdid ta' Ivona Bela b'illustrazzjonijiet ta' Sue Flask. F'din ir-rokna se nlaqgħukom mal-moħħ wara dan il-ktieb li jista' jservi kemm ta' qari kif ukoll ta' spunt tal-aktar kitba mill-adolescenti. Bħalma jismu l-ktieb tebtiba ħsieb kollox jinbet minn naqxej ta' ħsieb, dan il-ħsieb tiżviluppah b'ħafna immaġinazzjoni u esperjenza. Imbagħad tinħoloq l-istorja. Il-kidba hija l-għodda ta' kif twassal il-ħsieb tiegħek lil ħaddieħor. Dal-ktieb tebtiba ħsieb ħallini naħseb u nikteb huwa ġabbira ta' 12 storja qasira b'temi differenti li għandhom iservu bħala mudell għal kitba kreattiva. Wara kull storja mbagħad hemm spunti għat-taħdid biex minn hemm l-istudent ikun jista' jitlaq il-punt ta' tluq tiegħu biex jikteb. Dan il-ktieb huwa maħsub immirat għall-adolescenti. L-istejjer jitrattaw diversi temi varjati, jappellaw għal posti ta' kulħadd. Temi soċjali bħal ngħidu aħna iż-żbuħija, il-gwerra, il-meditazzjoni, ir-relazzjoni bejn l-ulied u l-ġenituri, hemm ukoll fuq il-karriera. U kif ukoll imbagħad hemm stejjer ta' spjunaġġ u fantasija. Nara li l-Malti hemm bżonn li nrawbuh iktar huwa ħajservi bħala mudell kif għandek tikteb storja tajba u naħseb li ħajkun utli ħafna. Is-supereroj. Chris kien tifel kwiet, mistħi u mdaħħal fih innifsu. Kien diffiċli għalih biex jagħmel il-ħbieb, dejjem maqtuħ għalih waħdu. U kien jixtieq kieku li kien jaf isib il-kliem biex jikkomunika ma' sħabu, imma kliemu kien bħal donnu jeħel f'moħħu u ma kienx jinżel mill-passaġġ li mill-moħħ jagħti għal ilsienu. Min jaf kemm il-darba fassal il-kelmiet preċiżi f'moħħu imma baqa' siket. L-immaġinazzjoni imma kontra tal-sienu kienet tiġri bih. Mhux l-ewwel darba li kien ikun f'xi rokna fil-bitħa tal-iskola u bajnejh miftuħin beraħ kien jidħol f'dinja immaġinarja u jinfantasizza li kien xi supereroj. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.